Għaddej xogħol estensiv ta' tisbieħ u manutenzjoni fil-blokok ta' appartamenti tal-Gvern fl-Isla San Pawl il-Baħar u Raħal Ġdid. Xogħol li qed isir mill-Awtorità tad-Djar bħala parti minn programm estensiv li qed jara li jiristruttura binjiet li fosthom hemm uħud perikolużi. Dan kollu b'investiment ta' 700,000 euro li minnu se jibbenefikaw 120 familja. Dettalji dwar dan il-proġett li allokati għalih €1,300,000 euro ingħataw mill-Ministru tal-Familja u Solidarjetà Soċjali Michael Farrugia quddiem il-binja ta' Raħal Ġdid. Spjega kif ix-xogħol fuq il-binja ta' Raħal Ġdid se jkun lest sal-aħħar tas-sena. Dak fuq San Pawl il-Baħar se jkun lest fl-ewwel kwart tas-sena d-dieħla u x-xogħol fuq il-blokka tal-Isla se jitlesta fil-jiem li ġejjin. Uħud mix-xogħlijiet jikkonsistu f'tibdil ta' soqfa, installazzjoni ta' kmamar tal-banju adekwati, twaħil ta' madum u tibdil fl-aperturi. Ir-residenti spjegaw kif kien hemm qatt ta' diffikultajiet. Jew jaqtol l-ilma, is-saqab, għax kollu dak tal-madum kien is-saqab, madum antik. Jaqgħu waqalna dak b'instrument ukoll minn fuq. Dak hu. Problemi kbar fis-saqab kienu jaqgħu anke biċċiet tal-konkos u kienu spiċċaw biċċiet minnu anke bla xibka. Kont narranġhom jiena dejjem inkaħħal, kull sajf irid imbajjat u nkaħħal kullum kien. Waħda mill-problemi li kien hemm l-ilma dieħel minn kullum kien. Kien hemm każi fejn familji kellhom jiċċaqalqu għal dar oħra sa ma jitlesta x-xogħol f'darhom. Kien spjegat ukoll li dan huwa parti mill-impenn tal-Gvern biex jibża' għall proprjetajiet tiegħu. Il-Gvern irid jibża' wkoll bħal diversi individwi fil-privat illi jibżgħu għall proprjetajiet tagħhom billi jagħmel manutenzjoni ħalli jista' jkun igawduhom il-ġenerazzjonijiet ta' wara. U dak huwa l-impenn li qed jagħmel dan il-Gvern illi beda b'diversi xogħlijiet f'diversi blokok ta' appartamenti ħalli jara li l-manutenzzjoni tkun waħda kontinwa u wkoll li fl-aħħar mill-aħħar il-binja ma tispiċċax dilipidata u mbagħad nispiċċaw b'diversi familji kollhom joħorġu minnhom u dal-postijiet magħluqin bħalma sfortunatament nsibu anke f'diversi setturi tal-privat. Ma setax jonqos li r-residenti ikunu sodisfatti bix-xogħol li sar. Aħjar ġejna ħafna aħjar. Aħjar milli kien ħafna. Ejsu ġdid ġienu. Jien għalija oġġett sabiħ fl-aħħar għall-inqas ħajtranġa saqab u nkunu nistgħu ngħixu sija jiena u sija l-familja tiegħi. Sewwa, saret nies.